Elisabetta għal ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta imbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet: "Le, iżda Ġwanni jkun jismu." Qalula: "Ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek." Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'ried isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk: ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għolijiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: "Mela x'għad ikun dan it-tifel?" U tassew id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Sorpriż li qed tara dawn il-qraba ta' Zakkarija u Elisabetta jikkustinjaw fuq x'isem għandu jingħata lit-tarbija li għadha kif twildet? Mhux hekk nagħmlu aħna wkoll? It-tifel imma ingħata l-isem minn Alla nnifsu. U Elisabetta baqgħet soda fil-fidi tagħha u determinata li tara li l-Alla jiġi glorifikat permezz ta' din it-tarbija. L-isem Ġwanni jfisser il-mulej għani fil-grazzja. Fit-twelid ta' Ġwanni u fit-twelid ta' Ġesu l-Messija naraw il-grazzja t'Alla tibda tiddi f'dinja imkisra bid-dnub u l-mewt u bla tama. It-twelid mirakolus ta' Ġwanni juri l-ħnina u l-grazzja ta' Alla li jipprepara lil poplu tiegħu għall-miġja tal-mulej u s-Salvatur, il-Kristu. Alla jrid jimlina bil-glorja tiegħu il-ġranet kollha ta' ħajjitna, mit-twelid sal-mewt. U inti għad toffrejt lill-Alla l-ħajja tiegħek flimkien mal-familja tiegħek u kull ma għandek? Jekk iva, ġeddet l-offerta tal-ħajja tiegħek lill-Alla fil-waqt li tirringrazzjah tal-ħnina u l-grazzja li wera miegħek, anki meta int ma ntbagħx b'dan. Mulej, int mimli tiba u ħnina lejna. Għamel li dejjem infittex nagħtik glorja f'dak kollu li naħseb, ngħid u nagħmel. Imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkun nista' nagħti xhieda tal-ferħ tal-Evanġelu ma' dawk ta' madwari. Amen.